Bejn April u l-Ġunju ġiet irreġistrata żieda fil-vjaġġi bil-baħar bejn Malta u Għawdex kif ukoll fil-passiġġieri u l-vetturi li qasmu l-fliegu. Skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO bejn April u Ġunju ta' din is-sena b'kollox saru l fuq minn 10,300 vjaġġ bejn Malta u Għawdex. B'kollox fuq il-vapuri tal-GoZo Channel tabbew kważi 1.5 miljun passiġġieri, żieda ta' 49% fuq l-istess perjodu fis-sena ta' qabel. L-NSO qal ukoll li Ġunju kien l-aktar xahar impenjattiv b'aktar minn 3,500 vjaġġ li ammontaw għal 34.5% tal-vjaġġi kollha li saru fit-tieni kwart tas-sena. B'kollox aktar minn 1,300,000 passiġġier qasmu l-fliegu bejn l-Imġarru ċ-Ċirkewwa f'dan it-tieni kwart tas-sena, żieda ta' kważi 50% meta mqabbel mal-istess xahar tal-2021. Anke l-akbar numru ta' nies li qasmu l-fliegu fil-GoZo Channel kien fix-xahar ta' Ġunju. B'kollox qasmu kważi 460,000 persuna jew inkella 34% tal-passiġġieri kollha li qasmu l-fliegu bejn April u Ġunju. Dwar il-vjaġġi bejn il-port tal-Imġarru u l-Belt Valletta permezz tas-servizz tal-Fast Ferry l-NSO innota li fit-tieni 3 xhur tas-sena saru kważi 1,700 vjaġġ li fihom tabbew aktar minn 126,000 passiġġier. Mejju kien ix-xahar li fih ġew irreġistrati l-akbar numru ta' vjaġġi b'637 jew aktar minn 38% tat-traġitti kollha fit-tieni kwart tas-sena. Min-naħa l-oħra Ġunju kien l-aktar xahar li fih qasmu passiġġieri u li jużaw ir-rotta ta' bejn l-Imġarru u l-Belt Valletta hekk kif qasmu kważi 49,000 passiġġier. Meta mqabbel mas-sena ta' qabel, in-numru ta' vetturi li qasmu l-fliegu bejn l-Imġarru u ċ-Ċirkewwa wkoll żdied bi kważi 22% biex bekk qasmu kważi 900,000 vettura. B'kollox f'dan it-tieni kwart tas-sena bejn l-Imġarru u ċ-Ċirkewwa saru kważi 8,700 vjaġġ, żieda ta' kważi 20% fuq l-istess perjodu fl-2021. Bejn l-Imġarru u ċ-Ċirkewwa f'Ġunju saru wkoll l-akbar qatt ta' vjaġġi kważi 3,000. Bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena l-aktar ġranet impenjattivi f'dak li għandu x'jaqsam ma' passiġġieri u vetturi li qasmu l-fliegu miċ-Ċirkewwa kienu l-ġimgħa u s-Sibt. Min-naħa l-oħra, meta wieħed jitkellem dwar il-port tal-Imġarr, l-aktar ġranet impenjattivi għal ġar tal-passiġġieri kienu ħdutu sittijiet. F'dak li għandu x'jaqsam il-ġar tal-vetturi, l-aktar ġranet impenjattivi kienu ħdut u nhar ta' Tnejn.